Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech tilef il-ment li ressa quddiem l-Awtorità tax-Xandir fejn akkuża lill-Istazzjon Nazzjonali bi żbilanċ waqt intervista lix Xandret fit-22 ta' Jannar li għadda fil-programm Insights tal-ġurnalist Glenn Falzon. Fid-deċiżjoni tiegħu il-Bord Indipendenti tal-Awtorità tax-Xandir qal li l-ilment tal-kap tal-Partit Nazzjonalista ma ntlaqax. Dwar l-ilment ta' Bernard Grech fuq il-mistoqsijiet li sarulu, l-awtorità ħasset li mhux l-irwol tagħha li tindika li ma għandhom ikunu t-temi tal-mistoqsijiet li għandu jsaqsi l-ġurnalist u inqas kif għandhom isiru l-mistoqsijiet sakemm dawn isiru b'mod ġust u b'rispett. Irramarkat li l-ġurnalist għandu dritt li jagħmel mistoqsijiet anki jekk min qed jiġi intervistat jista' jkun skomdu għal dak mistoqsi. Għall-argument ta' Bernard Grech fuq in-nuqqas ta' imparzjalità fl-isfond ta' intervista mal-Prim Ministru ġimgħa qabel, l-Awtorità tax-Xandir saħqet li l-Istazzjon Nazzjonali tal-istess pjattaforma b'ħin ugwali għaż-żewġ mexxejja politiċi. Dakinhar tal-programm fejn ġie intervistat Bernard Grech, il-kap nazzjonalista der evidentament skomdu jwieġeb il-mistoqsijiet li bdew isirulu mill-ġurnalist. Fil-fatt Bernard Grech attakka lill-ġurnalist. Ejjew anke bħala ġurnalisti nkunu iktar maturi. Qed li minix matur laqqas jien. Le, jien qedlek ejja nkunu aktar maturi, metlekx kun matur. F'mument minnhom Bernard Grech spiċċa anki jipponta subajh u jsabbat fuq il-mejda. Le ma jinteressak inti. Da biss. Li m'għandix pjani hekk qed isaqsu n-nies, ħanejlek qed isaqsu n-nies. Intant fi stqarrija brabta mad deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir, il-Partit Laburista qal li l-Partit Nazzjonalista għandu jieqaf jipprova jsikket lil ġurnalisti jew iġielhom jistaqsu biss dak li jogħġob lil Bernard Grech. Il-Partit Laburista nnota li d-deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir tkompli tikxef kif filwaqt li jitkellem ħafna fuq il-kontabilità, il-kap tal-Oppożizzjoni jippretendi li hu ma jkunx kontabbli. Dan għax jew jidħol jiġri jistaħba fil-lift jew inkella jipprova jimmina x-xogħol tal-ġurnalisti. Sa dan it-tant, jum qabel ħarġet id-deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir, Bernard Grech saħaq li se jibqa' jipprotesta quddiem l-Awtorità tax-Xandir. Ħanibqa' nagħmilhom u ħankun qiegħed iva nippreżenta anke protesti lill-Broadcasting Authority kemm jista' jkun, kemm nifilħu skont il-mezzi tagħna għall-ilmenti serji illi aħna kontinwament niffaċċjaw ruħna magħhom.